Is-sena l-ġdida bdiet kważi kif spiċċat dik ta' qabilha b'temp kiesaħ ixoq il-għadam. Fil-fatt b'temperatura ta' 9 gradi Celsius il-jum tal-ġimgħa li ġej mistenni jkun l-aktar wieħed kiesaħ għal din ix-xitwa. Dan hekk kif arja kiesħa minn fuq it-tramuntana tal-Ewropa ser tersaq lejn iċ-ċentru tal-Mediterran. L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal li s-sena li għaddiet kienet l-aktar waħda b'maltemp, dan partikolarment fil-jiem sħan tas-sajf, tant li għal 10 jiem sħaħ il-Maltin ħarġu l-imbreller biex jilqgħu għal xita qliel. Mark Vellagera bassar ta' temp ma' sit lokali Malta Weather stqar ma' One News li għalkemm uħud l-aktar id-dilettanti tal-karnival ma ħadux gost bix-xita li niżlet fi frar tas-sena l-oħra, din ix-xita kienet ferm importanti għal Gżejjer Maltin għax naqset ftit min nixfa li kellna f'dawn l-aħħar 3 snin. Is-sena l-oħra 2018 kienet sena pjuttost bix-xita għalkemm ma kisret ebda rekord, imma almenu wara s-sentejn jew 3 snin ta' qabel fejn kellna nixfa mhux ħażin u inqas xita mis-soltu almenu din ix-xita speċi ta' dik in-nixfa jista' spiċċat. Vellagera għallinna li għalkemm dan ix-xahar se jkun kiesaħ u lemnejn ikollna x-xita, il-komplement tax-xhur l-oħra speċjalment ir-rebbija ser ikunu sħan aktar minn normal. Żied jgħid li minħabba temperaturi għoljin hemm possibilità li fis-sajf jerġa' jkollna xi maltempati. Is-sena li ġejja li wkoll tidher li sfortunatament tidher li ħadd tkun xotta. Almenu dak huwa l-ewwel indikazzjoni li għandna li forsi għandna dan ix-xahar peress li ħajkun hemm pressjoni għolja fuq l-Ingilterra jidher li ħajkollna ammont ta' kesħa mhux ħażin u forsi anke xita mhux ħażin ukoll biss imbagħad qisu r-rebbija u s-sajf ħajerġa' jkunu xotti u anki sħan iktar minn normal. Biss pas-sajf li għadda jista' jagħti il-każ ukoll li jkollna l-maltempati jew xita fis-sajf minħabba li l-baħar jkun saħan iktar minn normal u bekk jikkawża iktar evaporazzjoni. Matul is-sena li għaddiet ix-xita li niżlet kejlet 600 mm. L-aktar xahar li matulu niżlet xita f'pajjiżna matul is-sena li għaddiet kien Ottubru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.